Nistiednek ROCS Travel Sale bejn 19 ta' April u 7-8 ta' Mejju fi jissib l-aqwa prezzijiet għal ħafna destinazzjonijiet favoriti ma'kom il-Maltin. Ejju iltaqgħu magħna fl-offiċini tagħna tal-Mellieħa jew inkella fil-Furjana jew ċemplulna fuq 21-524-123. Jekk tixtieq tifranka, għażel ROCS Travel. Finalment, offerta speċjali matul il-ġranet ta' sejl. ROCS Travel qed joffrulek mobile phone Nokia b'xejn meta tonfoq 1000 euro fi vjaġġar mingħand ROCS Travel fi żmien is-sejl. Grazzi lill-Intercomp tal-Marsa u ta' Di Point Tinje, l-aġent uffiċjali ta' Nokia f'Malta. ROCS Group. One group, your group.